X'qed jistenna biex jirriżenja? Din hija l-mistoqsija li jagħmlu l-ġurnali lokali dwar Tonio Fenech li matul l-aħħar 3 snin kien involut f'diversi każijiet infissra bħala mhux denja l-Ministru. Fl-artiklu tiegħu id-Direttur Maniġerjali tal-Media Today, Xavier Balzan, jgħid li Tonio Fenech messu ilu li rriżenja u jelenka 4 raġunijiet. L-ewwel, kif il-kumpanija tal-Aħwa Montebello tqabdet biex tagħmel xogħol privat fid-dar ta' Tonio Fenech, allegatament mingħajr ħlas u bħala favur. Dak iż-żmien l-Aħwa Montebello kienu qed jippruvaw ibijaw il-lukanda ġerma lil żewġ negozjanti li magħhom Tonio Fenech sifer b'xejn fuq il-ġett tagħhom biex imur jara partita futbol. Din is-safra hija t-tieni raġuni għaliex Xavier Balzan jappella għar-riżenja tal-Ministru tal-Finanzi. It-tielet raġuni għalfejn il-Ministru tal-Finanzi messu ilu l-riżenja hija l-ammissjoni fil-qorti ta' Noel Borg Hedley, l-eks segretarju privat ta' Tonio Fenech, li xaħħam il-kumpanija tal-Aħwa Montebello biex jinħafru il-multi li kellha. Ir-raba raġuni, skont Xavier Balzan, hija l-approvazzjoni bil-moħbi ta' Tonio Fenech għal paga doppja tal-Prim Ministru u l-Ministri. Il-ġurnal kulħadd isemmi raġunijiet oħra. Id-dikjerazzjoni ta' Tonio Fenech li mhux se jimpjega ċuċ Malti bħala kap eżekuttiv tal-Air Malta. U l-ammissjoni pubblika tiegħu li ma jħallas VAT għas-servizz moti mis-seftura tiegħu. Il-ġurnali jfakru li Tonio Fenech huwa l-istess Ministru li ġimagħtejn ilu qal li l-Madonna tiddispjaċija għaliex f'Malta qed nikkunsidraw id-dħul tad-divorzju.